Iċ-Chairman il-ġdid tal-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni se jkun l-imħallef irtirat Lawrence Quintano. Ikkonferma dan il-Ministru għall-Ġustizzja Wim Bonnici meta kien qiegħed jieħu sehem fil-programm Sibt il-Punt fuq One Radio. U dan il-gvern derlu li għandu jaħtru bħala chairperson tal-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni fil-fatt aċċetta l-imħallef Quintano. Lawrence Quintano kien jaħdem fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u eventwalment inħatar maġistrat u imħallef. Il-membri l-oħra tal-Kummissjoni se jkunu l-Maġistrat irtirat Joseph Apa Bologna u l-Avukat Jana Mikallef Stafraċ. Il-Ministru Wim Bonnici qal li b'dan it-tim il-Kummissjoni se tkun komposta b'mod tajjeb u għandha tagħmel xogħol siewi. Din il-Kummissjoni tinħatar għal 5 snin u tgawdi indipendenza assoluta. Il-Ministru Bonnici spjega li l-Kummissjoni l-Antika ntemmela it-terminu f'Novembru li għadda. Hawn fakkar li l-Kummissjoni għar-Riforma fil-Ġustizzja proponiet li l-funzjonijiet ta' din il-Kummissjoni jgħaddu għand l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Iżda Bonnici sostna li l-Gvern ħass li ma setax jibqa' mingħajr Kummissjoni sakemm isiru dawn il-bidliet. Il-Kummissjoni twaqfet fi snin 80 u fil-passat ftit li xejn inħass li kienet effettiva. Dan għax minn iktar minn 400 investigazzjoni qatt ma kien hemm xi ħadd li tressaq il-qorti. Fil-programm il-Ministru Bonnici tkellem ukoll dwar kif illum żdiedu l-għodda biex tkun miġġielda l-korruzzjoni. Fosthom permezz ta' liġijiet ġodda bħal Whistleblowers Act, il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u tneħħija tal-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi.